Il-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Carmenu Vella jinsab pajjiżna fejn ikollu numru tal-laqat. Bl-ewwel laqgħa kienet mal-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat u s-Segretarju Parlamentari Rodrigo Galdes. F'din il-laqgħa kienu diskussi l-inizjattivi li qegħdin jieħdu ż-żewġ naħat. Il-Ministru Leo Brincat tkellem dwar diversi inizjattivi li qed jittieħdu mill-Ministeru tiegħu. Fosthom il-proċess intensiv li għaddej fil-MEPA biex sas-sajf tkun saret il-qasma fejn l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi ikunu żewġ entitajiet separati. Fisser kif b'din il-bidla is-suġġett tat-tibdil fil-klima se jagħmel parti mill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. Leo Brincat semma wkoll kif il-Gvern qed janalizza u jindirizza l-isfida tal-capacity building, partikolarment fi żmien meta Malta jkollha f'idea l-Presidenza Ewropea. Ma naqsitx ir-referenza għall-aspett kompetittiv u ekonomiku li joffri l-ambjent. Il-Kummissarju Ewropew Malti, Carmenu Vella, esprima l-importanza li jkunu diskussi aspetti tekniċi, fil-waqt li min-naħa tiegħu jippreżenta l-Aġenda Ewropea tad-Dekasteru tiegħu lill-Awtoritajiet Maltin. Intant, Carmenu Vella kien mistoqsi mill-ġurnalisti dwar se jkun il-vot tiegħu dwar il-kaċċa fir-rebbija. Naħseb li ma jkunx prudenti li nikkummenta fuq dan, anki li għaliex dan l-issue jista' minn żmien għal ieħor jiġi quddiemi għal xi deċiżjonijiet li jkolli nieħu.